Kif kien imbassar sa mill-bidunet, illejla Lorenz Gonzi kien ikkonfermat kap tal-Partit Nazzjonalista. Vot li jittieħed f'elezzjoni li għalija kontesta huwa biss. Din l-elezzjoni saret wara il-Prim Ministru tilef il-maġġoranza fil-Parlament fis-26 ta' Jannar li għadda. Mill-voti kollha li ntefgħu Lorenz Gonzi kiseb 96.5%. Iżda mill-voti kollha eleġibbli 899 b'kollox, Lorenz Gonzi kiseb 94.5%. 22 kunsillier ivvutaw kontra li Lorenz Gonzi jkun ikkonfermat kap tal-Partit Nazzjonalista. Fil-waqt li 5 kunsilliera ġabru l-vot iżda ma marrux jivvutaw. 12 il-kunsillier lanqas biss ġabru l-vot. Fost dawn hemm id-deputati nazzjonalisti Jeffrey Pulicino Orlando, Jesmond Muljet, l-eks Ministru Nazzjonalista John Dalli u l-eks President tal-Partit Nazzjonalista Frank Portelli. Il-voti invalidi kienu 9. Fost dawk li tefgħu il-vot tagħhom kien hemm id-deputat Franco De Bono li wara li vvota telaq minnu fih il-barra mid-Dar Ċentrali u baqa' sejjer dritt lejn il-karozza tiegħu. F'kummenti lill-Gazzetta Malta Today dwar kif ser ikun qed jivvota, De Bono wieġeb biss li l-kwistjoni dwar il-finanzjament tal-partiti għadha ma ġiex solvuta u għalhekk dak li qal dwar il-Prim Ministru fl-aħħar ġimgħat għadu validu. Ir-riżultat tal-votazzjoni tħabbar minn Michael Refalo li mexxa din l-elezzjoni. Għall-elezzjoni ta' kap tal-Partit Nazzjonalista kien hemm nomina waħda, dik ta' Lorenz Gonzi. In-numru ta' membri tal-Kunsill eliġibbli għal-vot kien 899. Li minnhom 887 irtiraw id-dokument tal-vot. Xil Lorenz Gonzi daħal biex jindirizza lil kunsilliera, il-merħba kienet waħda ta' euforija kbira. Gonzi qal li din l-elezzjoni tikkonferma li skont huwa il-Partit Nazzjonalista huwa familja waħda. Bi pjaċir kbir ninnota issa dar riżultat illi ġie mħabbar illi għal darb'oħra jikkonferma illi aħna familja waħda. Dal-partit familja maquda, determinata li nkunu. Net Television, l-istazzjon tal-Partit Nazzjonalista li kien għaddej b'xandira diretta, biddel 3 darbiet il-verżjoni dwar jekk il-Prim Ministru kienx ser jindirizza lil kunsilliera. Bil-verżjoni finali tkun li kien ser jindirizza lil kunsilliera, iżda l-ġurnalisti ma setgħux jattendu u wis anqas jagħmlu l-mistoqsijiet tagħhom lil Prim Ministru. Meta bdew jingħaddu l-voti finali, il-mezzi tax-xandir ma tħallewx jassistu għall-aħħarat tal-voti. Preżenti biss kien hemm il-midja tal-Partit Nazzjonalista u l-PBS. Lorenz Gonzi ser jerġa' jindirizza lil Kunsill Ġenerali il-ħadd filgħodu fil-11. Bla dubju ta' xejn l-ewwel ħaġa li għandu jagħmel il-Prim Ministru għal il-ġimgħa d-dieħla jtella għad-diskussjoni l-mozzjoni tal-Oppożizzjoni dwar il-ġustizzja u l-intern fejn hemm diżastru sħiħ u ma nġarret l-ebda tip ta' responsabilità. Huwa biss b'dan il-mod meta jibdew jittieħdu l-voti, meta u jekk il-Prim Ministru jirnexxielu jikseb il-vot li għandu bżonn fil-Parlament b'mod konsistenti mill-benches tiegħu, mill-bankijiet tiegħu li wieħed issa janalizza li l-Prim Ministru jkun solba xi ħaġa. Sallum il-ġurnata l-Prim Ministru ma solva assolutament xejn, kull ma għamel huwa li gwadanja il-ħin. L-inċident seħħ fis-6:09 tas-Sibt filgħodu. Ġuvni ta' 24 sena minn Taxbiex ħareġ mill-mina f'Regional Road u kien qed isuq f'direzzjoni lejn Taslima. Għal xi raġuni huwa tilef il-kontroll tal-karozza tat-tip Toyota Aygo bil-konsegwenza li baqa' deħel f'siġra u spiċċa f'nofs it-triq. Kawża tal-impatt qawwi l-mara ta' 31 sena minn Taslima li kienet passiġġiera miegħu sofriet minn ġrieħi gravi. Fuq il-post issejħu l-membri tal-Protezzjoni Ċivili kif ukoll l-ambulanza li ħadet lil mara l-Isptar Mater Dei fejn ġiet iċċertifikata li tinsab fil-periklu li titlef ħajjitha. Il-ġuvni li kien qed isuq il-karozza ma sofra l-ebda ġrieħi. Dwar dan il-każ infetħet inkjesta mill-Maġistrat tal-Assa Anthony Vella. Għal xi ħin it-triq ingħalqet għat-traffiku. It-tnaqqis fis-slots li għandha l-Air Malta għal destinazzjonijiet partikolari se jkun qed jolqot mod negattiv lil Għawdex. Bid-deċiżjoni li ttieħdet qed jiġu perikolati il-postijiet tax-xogħol fi Gżira Awċija. Is-sitt filgħodu fix-xara, il-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li dak li qed jiġri fl-Air Malta se jkollu effett fuq l-ekonomija tal-pajjiż kollu, iżda effett ikbar fuq Għawdex. Għaliex jekk l-Air Malta ħatnaqqas l-slots jgħidulhom, fi kliem ieħor ħatnaqqas it-titjiriet jew ħatnaqqas is-seats. U Għawdex huwa fil-bżonn ta' aktar turiżmu,
fil-verità l-ekonomija awċija li hija bbażata fuq it-turiżmu ħataqla daqqa doppja minn dik illi ħataqla l-ekonomija ta' Malta li hija bbażata fuq it-turiżmu. Joseph Muscat qal illi xi ħadd irid jerfa' r-responsabilità ta' dak li qed jiġri. Semma kif il-ġimgħa l-oħra ġurnal lokali rrapporta illi l-Air Malta se tnaqqas l-slots tagħha bil-Prim Ministru dakinhar stess jgħid illi mhux vera. Iżda l-għada l-Kummissjoni Ewropea qalet illi l-Air Malta se tnaqqas l-slots u l-ħamis il-Ministru Tonio Fenech ammetta illi se jkun hemm tnaqqis fir-rotot illi topera minnhom l-Air Malta fil-preżent. Joseph Muscat saħa illi l-viżjoni tal-Partit Laburista għal-Għawdex hija x-xogħol għall-Lawċin f'Għawdex stess. Qal illi xogħol f'Malta għall-Lawċin għandha tkun għażla u mhux xi ħaġa ta' bilfors. Tiġi biss għażla u mhux bilfors illi Għawċin tfajliet u ġuventur jkunu jridu jmorru jew Malta jew inkella isifru barra sabiex jkollhom ix-xogħol tagħhom. Min ikun irid jagħmel hekk jibqa' liberu ovvjament illi jagħmel hekk imma bażla u mhux bil-fors. Dwar l-elezzjonijiet tal-10 ta' Marzu, Joseph Muscat qal illi kunsill bit-tmexxija Laburista qed iwedu illi se jibqgħu qrib taċ-ċittadini. Kull kunsill lokali ħajkollu sistema li min jmur għand il-kunsill bil-ment, suġġeriment, kwistjoni fi żmien 5 ijiem irid ikollu bil-fors risposta u sodisfazzjon ta' dak l-ilment. Bil-fors. Dik ħatkun waħda mill-kondizzjonijiet li ħajmexxi bihom kwalunkwe maġġoranza Laburista. Joseph Muscat qal illi l-Partit Nazzjonalista jrid akkosta kollox jieħu lura t-tmexxija tal-Kunsill Lokali tax-Xara u min ma jmurx jivvota ikun qed jagħti x-Xara lura lis-sistema Gonzi Pietro. Bħala parti mill-pjan ta' ristrutturar, il-linja nazzjonali tal-ajru se ċedi numru ta' rotot li qed topera bħalissa u li huma profitabbli. Sa issa semmew destinazzjonijiet differenti bħal Heathrow, Gatwick u Manchester fl-Ingilterra, Munich u Stuttgart fil-Ġermanja, kif ukoll Amsterdam, Ginevra u Katania. Il-President tal-MHRA Tony Zara qal li tnaqqis fir-rotot, partikolarment ta' Gatwick u Heathrow, se jħallu impatt drastiku fuq it-turisti li jiġu Malta għal laqgħat, konferenzi u avvenimenti simili. Dan is-settur huwa vitali għal lukandi ta' 5,000 pajjiżna, speċjalment matul ix-xhur tax-xitwa. Il-picċer li għandi hija illi jekk joqsu dawn ir-rotot, allura it-traffiku tal-majs speċjalment se jbati. Tony Zara qal li l-MHRA ħadet din l-aħbar b'sorpriża għaliex fil-ġimgħat li għaddew kienet assigurata li bir-ristrutturar tal-Air Malta mhux se jkun hemm tnaqqis fir-rotot. U li aħna konna assigurati li mhux se jkun hemm tnaqqis. Bir-ristrutturar propost l-Air Malta se tnaqqas is-seating capacity tagħha b'20%. Se jkunu wkoll irtirati numru ta' slots, jiġifieri ħinijiet fissi li sal-lum l-ajruplani tal-Air Malta jtiru lejn ċertu destinazzjonijiet. Skont il-President tal-MHRA Tony Zara, l-aċċessibilità hija ċ-ċavetta tas-suċċess jew il-falliment tas-settur turistiku illi fuqu tiddependi l-ekonomija ta' pajjiżna.